Fiż-żernieq ta' kmieni filgħodu għal ħabta tal-4:30 żewġ karozzi ħadu n-nar fi triq Patri Giuseppe Calleja f'San Pawl il-Baħar. Ħadd ma weġġa f'dan l-inċident. Jidher li l-ħruq beda minn karozza tat tip Renault u li eventwalment dan wassal għal ħruq tat-tieni vettura tat tip Peugeot. Minħabba dawn in-nirien kellhom jiġu evakwati xi nies minn xi appartamenti li kienu viċin il-ħruq tal-vetturi. Tal-istazzjon tkellem ma' missier is-sit tal-karozza Renault. Kontrietu, daw ħabtu l-ġirim mal-ħajda ta' maġembi biex nqum, il-kelb beda jimboħ, qomt, xinejna fej il-biba sibna il-naret il-karozza taqbad. Ma stajt nagħmel xejn, kien nitla' fuq il-bejtu. U spjegalna dak li jagħmel f'dan il-mument. Ħadd ħsiebhom hu għax kellhom xokk kbir. Għas il-karozza bdejt nagħti każ ħsieb il-mara u t-tifla. Persuna oħra rrakkontatilna l-esperjenza tagħha fuq dak li ġara it-tlieta filgħodu. Jiena fl-4:30 stembaħt, ħsibtu li għaw xi sajjetti jew xi ħadd qed jitfa' xi kaxxi fl-art jew hekk u kif niftaħ il-blinds tal-gallerija kull ma nara daw l-orange u nħsat u ċempil il-112 kull ma rajt minn ġol blinds daw l-aħmar il-bqija ma rajt xejn iktar u bdejt nippanikja. Fil-post issejħu minnu fih membri tal-Protezzjoni Ċivili flimkien ma' ħaddiema tat-tifi tan-nar illi ġabu taħt kontroll is-sitwazzjoni fil-waqt li ġiet imsejħa wkoll ambulanza. Dwar dan l-inċident infetħet inkjesta mexxija mill-Maġistrat Aaron Buġejja.